Ordos Miss World Malta, serġim wassal lilkom minn Diva Professional Styling Malta, 202 Jewelry, Prestige u Golden Rose Cosmetics. Nsellmilkom nilqakom għal programm ieħor Ordos Miss World Malta fejn qed naraw il-kontestanti kollha li ħadu sehem fil-konkors li għadda tal-Miss World Malta 2012. Matul dan il-programm qegħdin naraw xi attivitajiet li għaddew minnhom il-kontestanti stess, qed naraw features interessanti ħafna edukattivi fejn tidħol moda, żbuħija u dak kollu li għandu x'jaqsam biex isebbaħ lil kull mara u anke raġel għalixle. Intom it-telespettaturi qegħdin tivvutaw qed tilbu wkoll xi rigali minn tagħna meta qed tibagħtu l-isem ta' dik it-tfajla li skont l-opinjoni tagħkom għandha tintażel bħala the face of 202 Jewelry. Inħeġġitkom sabiex tkompru tużaw l-SMS number tagħna u tivvutaw biex flimkien ma' kemm rigalja ta' 202 Jewelry intom ukoll ikolkom l-għażla ta' din it-tfajla. Bħal kull ġimgħa dejjem nibdew photo shoot imħejja minn fotografu partikolari bit-tim tiegħu u l-kontestanti tal-Miss World Malta. U b'hekk din il-ġimgħa għandna l-fotografu Mark Mallija u t-tim tiegħu flimkien ma' tliet kontestanti ta' Miss World Malta 2012. Naraw flimkien. Mark Mallija, fotografer ta' din il-fotos li ħadna l-lum. Nistanek li wara sensa ta' 12 sena ma' nħorri tfatti kienet esperienza li ovvja. Rirġġed bitli f'sitt memori u għagħajna bdejna naħdmu bil-mod biex ovvja. Għall-ewwel darba nerġgħu nkunu fuq din it-tip ta' arti, fuq din il-linja. Tliet modelli li ħdimna magħhom li nżilu għana u Monik kienu relaxed fis-sens li fuq it-tema li ħriġna xina daqsejn. Gotika, ma domestikata, għalmet ħdimna bil-fat li ħriġnijom daqxej iktar wild, imma ħdimna ġo showroom, immaġina kaza fej blendi għajna l-amara mal-modelli u naturalment il-rizultat nispera li jkun wieħed soddisfaċenti. Naħseb li t-tim li ħdimt miegħu llum kemm ġewwi, kemm għandu fuq it-wiefer, il-makeup naturalment kif sar. U naturalment il-mod kif tlibsu naħseb li jkun riżultat li mhux qatt ma rajna bħalhom, ma ovvja jkun riżultat soddisfaċenti li nimmaġin għandu jkun impressjonanti wkoll. House music. House music. House music. Jien Joe Paris, qabel kelli kumpanija ta' hairdressing jisimha Fusco u konti li 30 years fil-hairdressing u waqaf bażikament fil 2005 u wara dak iż-żmien kollu Mark Mallija konvenċini biex nagħmel di photoshoot tal-Miss World. Basikament il-tema kienet illum kienet gotika, gotika daqxej punkish, però nexxina nħoġu stil tajjeb, xata Lindsay kien daqxej sempliċi, żammilna sempliċi ta' xar u biex nħoġu żbuħija tal-witx. L-Monique deċidina li nżommuha iktar naturali biex nħoġu dak il- speċ ta' girly look li kella u ħareġ fil-fattajb ukoll. U l-lu għana ħriġni għadda xej punkish, għax dak speċ ta' marħafna ma' tip ta' xejb ta' li kella u ħriġni għadda xej ta' punkish. Pija xol marda jibħafna u ngazza kulħat u l-modelli kolla u it was fun. House music.
L-ewwel waħda li bdejna biha kienet Monique u ġiet bid-dufreja naqra mgermin. Allura kena nagħmlu operazzjoni żgħir u nagħmlu la full set. Imma x-xejp li għażilna tagħha jissejjaħ stiletto. Jiġifieri ħriġniehom għat-tont u ġejna fil-ponta. Ovvjament biex ikun gothic. Naturalment biex li kienet libsa ċara għamnila kontrast bil-kontra minn flok jaqbel all-oppost u għamnila dufreja suwed. So, l-ewwel modella l-esta issa ħnaqsu fuq it-tieni waħda li jisimha Lindsay. Lindsay għandha stil tal-ħajja tagħha naqra differenti minn modelli l-oħra. So ridna nagħmlu look u feel fid-dufer tagħha li jaqbel mal-kunċett u tista' tmur id-dar imbagħad tkompli magħhom. Tikdem dufreja sfortunatament. So kena nagħmlu la full set ukoll kemm jista' jkun. Mbagħad għattejni la bixxellak li huwa burgundy jagħti fil-wine u bnaqra gold shimmer fuq. L-aħħar modella kienet Luana u Luana ġiet għandna b'dwiefer diġà lesti minn xi ħadd ieħor, so kull ma tantx kellna ċans immissuhom, kull ma għamilna ġast għamilna touch up fuqhom naqra u ħriġnihom ħalejnihom French. Uħriġni għom naqra bid-diamanti fuqhom biex jagħmlu naqra glitz fix-xena tal-fotografija. L-esperienza tiegħi li għamilt photoshoot ġo teamwork u vera kienet interessanti mal-oħrajn vera qbilna u vera ħadna pjaċir flimkien. Ħassejt nikomda ħafna, għamilna ħbib ġodda. Bażikament qajt darba kont magħhom kemm għall-modelli u kemm għall-fotografer, però kulħadd outgoing u ħdimna bħala tim naħseb vera tajjeb. Naħseb li mort mhux ħażin iżda peress li din it-tema kienet l-ewwel darba li għamilt bħala sibta ftit diffiċli sakemm bdejna l-photoshoot. Aħna kellna tema gothic li kienet tema interessanti u differenti mill-oħrajn. U bħala post kellna ħafna shots fejn nistgħu mmorru f'postijiet differenti u hekk konna picture differenti ta' nafusna. Ir-riżultat Ifimni, nisperaw li se jkun tajjeb, però ma naħsibx li għandu għal fejn jkun ikra, konna tim naħseb vera tajjeb, ħedimna ħilitna, u le naħseb għal riżultat ikun tajjeb. Iltqajna issu xi tliet ilu fejn iddiskutejna t-tema u x'ħan nagħmlu eżattament u fl-aħħar l-idea flimkien u ġejna hawnhekk u it was a success. Ħammorru issa sabiex naraw feature fuq aċċessorji tal-baħar u mali tal-hawn. We'll be right back.
Wara dak il-filmat li rajna b'malji tal-hawn, issa Josef Gawċi ser jagħtina informazzjoni fuq moda ta' drappijiet. Naraw flimkien. Mela, l-lum għandi l-xanis miegħi, ħanamilla libsa evening, però wkoll tista' tintuża bħala materjal għall-filgħodu wkoll. Hija silk organza lame, huwa materjal rari ħafna, wkoll huwa drap printed joqgħod kif tridu ġifieri. Jien qed nagħmilha libsa one shoulder li qed nippinja fuqha wkoll issa. Mela, bħala tip ta' drap joqgħod ħafna flowing. Ħana tfalana għal-ruġing on one side fejn nista' nippinjala.